Jgħidulek tħares lejn ix-xemx għax tagħmel ħsara lil-għajnejk, imma llum miljuni fil-Messiku u fl-Istati Uniti propju hekk se jkunu qed jagħmlu, se jkunu qed iħarsu lejn ix-xemx biex jaraw dan il-fenomenu tal-eklissi totali tax-xemx. Ovvjament se jużaw nuċċalijiet speċjali u joqogħdu attenti wkoll xorta waħda biex ma jagħmlux ħsara lil-għajnejhom. Illum miegħi Mario Xwiereb, ras imbras il-Professur Joseph Caruana mill-Istitut tax-Xjenzi Spazjali u l-Astronomija fl-Università ta' Malta. Grazzi tal-li qiegħed miegħi. Grazzi Mario. X'inhu dan il-fenomenu tal-eklissi totali tax-xemx? Mela, eklissi totali tax-xemx huwa fenomenu li jiġri meta l-qamar jgħaddi bejn id-dinja u x-xemx. Ġifieri aħna l-pjaneta tagħna d-dinja ddur madwar ix-xemx, iżda madwarna hemm il-qamar, madwar id-dinja hemm il-qamar. Issa il-qamar meta jinserta jgħaddi eżatt bejn id-dinja tagħna u x-xemx jimblokka id-dawl tax-xemx fis-sema. Però qed nużaw din il-kelma totali, hemm differenza bejn totali u parzjali wkoll. Ekku, għaliex ħafna drabi meta naraw eklissi tax-xemx tkun parzjali, ġifieri ma titattix għal kollox. Kważi laqqas nindunaw, forsi nindunaw ftit. Eżattament, le ġifieri jekk ma tkunx taf bih ħafna drabi laqqas minn ħadd induna. Meta jkun eklissi totali, kif qegħdin naraw fil-filmat bħal dak li ħajjaraw illum mill-Amerika, hemmhekk ix-xemx titatta għal kollox. Issa il-qamar ġifieri fis-sens dan mhux xi ħaġa daqshekk rari fil-verità, ġifieri dejjem għandek xi kemm darba sseħħ madwar fis-sena dejjem għandek xi tnejn minnhom minn dawn l-eklissi, però l-problema hi li trid tkun fil-post it-tajjeb. U d-dinja tagħna ħafna minnha, ħafna mill-wiċċ tad-dinja huwa baħar. Ġi probabbilment ikun hemm xi bastiment x'imkien li jarah, fuq dak il-bastiment ikun hemm 20 roħ ma eżattament. Mill-bqija trid tmur fil-post eżatt fejn ħajder. Pereżempju anke llum għalkemm ħajder minn bosta stati fl-Amerika, jiġifieri għandek postijiet bħal Texas, Ohio, New York, Maine, kollha jaraw dal-eklissi totali, però ma taraħx mill-istat kollu. Ġifieri mhux billi tkun New York. Kuritur partikolari. Kuritur partikolari minn fejn id-del tal-qamar bażikament ħajkun qiegħed eżatt għaddej fuq id-dinja minn dak il-post partikolari. Però dan huwa fenomenu li ilu jiġri minn kemm ilha teżisti l-pjaneta tagħna. Prattikament u l-bniedem ilu jirrekordjah. Għaliex jibqa' jaffaxxinana? Mela, l-ewwel ħaġa biex nieħu spunt minn dak li qed inti ġala darba l-qamar ifforma sewwa. Hemm xi ħaġa hemm daqsxejn ta' kombinazzjoni fl-eklissi tax-xemx. Il-kombinazzjoni sabiħa hi illi għalkemm il-qamar huwa madwar 400 darba iżgħar mix-xemx, inserta qiegħed 400 darba eqreb. Allura fis-sema għandhom l-istess daqs, jidhru li għandhom l-istess daqs. Fil-fatt fil-futur, għax inti saqsejtni illhom jiġru daw ħafna u xemm speċjali fihom. Le, però fil-futur pereżempju mhux ħajbqa' jkollnek lissi totali tax-xemx qed ngħidu fil-futur remot. Minħabba li l-qamar qiegħed jitbiegħed daqsxejn minna kull sena. Qatt jiġi żmien fejn il-qamar ma jirnexxilux jagħti x-xemx kompletament. Ġifieri ngawduhom. Però inti bħala xjentist il-ħobża tiegħek ta' kuljum tħares li jismewiet, le għaliex jibqa' jgħid Mela, biex niddistingwi fenomeni bħal dawn, illum il-ġurnata għad għandhom valur xjentifiku ġifieri, però iktar mill-valur xjentifiku jeċitaw lil ħafna nies daw il-fenomeni għaliex propju mhix xi ħaġa li ħatara ta' kuljum. Ġifieri meta inti kif qegħdin naraw hemmhekk fuq l-iskrin il-qamar jgħaddi quddiem ix-xemx u jikkawża dlam li jibda jidher fuq id-dinja, ikun hemm anke fenomeni daqsxejn strambi. Pereżempju għandek annimali li jibdew jitgerfxu meta jkun eklissi totali qed ngħidu għaliex f'daqqa waħda waqgħet l-annimali jibdew jitgerfxu. Għandek ċertu fjuri li jistgħu jgħalqu pereżempju, id-dellijiet jinbidlu. Hemm ħafna anke pereżempju tibda tara l-kwiekeb il-qawwijin u l-pjaneti jidhru fis-sema f'nofs il-jum. Mhux xi ħaġa li naraw ta' kuljum, imma dik il-ħaġa li tara x-xemx qed titatta f'nofs ta' jum u jibdew jidhru jfeġġu l-kwiekeb dak il-ħin hija xi ħaġa. Ġifieri waħed qed tgħidli isma' dan huwa fenomenu li jinteressa lilek bħala astronomu daqskemm jinteressa lil botanista pereżempju li jħares lejn il-fjuri. U lill-pubbliku ġenerali għax huwa avveniment li joffri xeni fil-verità, ġifieri fil-fatt għandna anke xi immaġini hemm partijiet mix-xemx illi nistgħu narawhom biss waqt eklissi totali.
tax-xemx. Hawnhekk qegħdin naraw kif ħajkun id-dell ġifieri fuq id-dinja. Però immaġni oħra wara din. Eżattament. Fejturi kif inhi x-xemx. Eżatt, ix-xemx għandha diversi layers ħansejħulhom hekk saffi, le hawnhekk qegħdin naraw f'dan l-immaġni fil-fatt. Din hija x-xemx sewwa huwa kartun ta' xemx. Aħna naraw is-soltu minna. Is-soltu aħna naraw il-fotosfera ngħidula dak il-layer li hemm markat qisu bir-roża. Bejn l-aħmar u r-roża. Eżattament, il-fotosfera. Dak huwa il-naħa ta' li ġeneralment naraw aħna. Il-qalba ovvjament ma tidhirx qiegħda fin-nofs tax-xemx. Issa waqt eklissi totali, il-qamar jagħti lix-xemx b'tali mod li dik il-fotosfera titatta kollha. Allura jibqgħu jidhru biss il-kromosfera ta' barra u l-korona ngħidula, l-korona x'qisha literalment qisha kuruna imdawra max-xemx le. Dawk ġeneralment ma narawhomx għax ma tantx jagħtu dawl għal ħdejn il-fotosfera. Il-fotosfera tant tagħti dawl li ġeneralment meta tħares lejn x-xemx lilha ħadd. Hija li tagħmilx lek għajnejk. Eżattament, u għalhekk importanti wieħed ma jħares lejn x-xemx kif qed fil-bidu. Però waqt eklissi totali dik titatta. U hemmhekk inkunu nistgħu naraw daw is-saffi ta' barra, il-kromosfera u l-korona. Fil-fatt fil-immaġni ta' wara hemm ukoll dan huwa wieħed mill-istadji li ħajjiġri llum, ġifieri jekk wieħed hawnhekk qegħdin naraw morru ta' qabel. Nistgħu morru ta' qabel, hemmhekk qegħdin naraw animazzjoni tal-qamar u għaddej quddiem ix-xemx. Però f'ta' qabel waħda l-qudiem. Kien hemm qishom żewġ spots bojot ta' dawl, le? Li jiġri hemmhekk hu illi peress il-qamar il-wiċċ tiegħu mhuwiex perfettament polixjat, però huwa pjuttost għandek muntani għandek widin. Id-dawl tax-xemx jirnexxielu jgħaddi daqsxejn minn bejn daw it-toqob u daw il-montani u jikkreja qishom żibeġġ ta' dawl ngħidulhom fil-fatt Baileys beads l-astronomi li kien sabhom. Dak huwa wieħed mill-fenomeni li jiġru llum. Però naraw ukoll għandna immaġini tagħha il-kromosfera, eżattament il-kromosfera li huwa dan is-saf roża madwar ix-xemx. U għandu kulur sabiħ ġifieri meta wieħed jieħu ritratt tiegħu joħroġ sabiħ ħafna. Mela, le, ara, dan huwa fenomenu rari, inti għadt li isu seħħ darbtejn matul is-sena f'postijiet differenti madwar id-dinja, sa jiena għandi 47 sena u f'Malta għadni ma esperjenzajtx wieħed. Għaliex, x'inhi r-raġuni? Tinsina l-eklissi totali tax-xemx? Mela, le Malta eklissi totali illu ma jkollna wieħed, ġifieri. Kemm illu ma jkollna wieħed? Mill-1178. Bisser, daqshekk lura, ġifieri qed ngħidu. Minn mit-sena wara li ġie kontu niġġielu. Malta, l-aħħar eklissi totali, kellna parzjali, ġifieri, però totali dak l-aħħar wieħed. Issa fis-sena, ġifieri daqs 3 snin oħra fis-sena 2027, f'Awwissu se jkollna eklissi parzjali, però ħajkun kważi totali, ġifieri l fuq minn 97% tal-wiċċ tax-xemx. Kemm se jkun 97%? Nitkellmu 3 snin oħra, 97%. Eżattament. Daw, by the way, huma dak li għat l-ewwel dawk iż-żewġ tidwal u wara dar ritratt hemm ieħor fil-fatt li juri l-kromosfera li tidher. Ġifieri dan minnu nnifsu jurik kemm hu rari ġifieri ilna 1000 sena ma nesperjenzaw wieħed prattikament. Eżattament, totali minn Malta. Minn Malta. X'inhi r-raġuni imma ġifieri daqshekk? Għaliex l-istrixxa biex ngħidilha hekk minn fejn id-dell tal-qamar jinserta jgħaddi għal waħda dejqa le u Malta hija żgħira, Malta huwa pajjiż żgħir. Da anke llum pereżempju qed jara l-eklissi totali minn New York minn postijiet biss f'ċertu postijiet fin New York, ġifieri mhux New York kollu ħadd tara l-eklissi totali tax-xemx laqqas. U 97% qed tgħid li dak li se jiġi sentejn u nofs oħra f'Malta, id-dalma kemm ħatkun? Tkun ġifri wieħed jinnota, għax meta tagħti daqshekk xorta. Però ma jfissirx li ħanqgħu fid-dlam. Le, mhux ħanqgħu fid-dlam, però jinnota, ġifieri li jisu s-saħħab biex ngħidlek ħafna. Però mbagħad 3 snin wara ħajkun hemm oħra interessanti. fl-2030. Ħajkollna dik li ngħidula eklissi annullari u kollha għandna animazzjoni tagħha. Din meta il-qamar għalkemm jista' jimblokka x-xemx totalment, il-qamar ma jdurx madwarna f'ċirku perfett. Allura ġieli jkun daqsxejn iktar il-bot meta inserta jgħaddi quddiem ix-xemx, allura ma jaħtiex kompletament. U jispiċċa iħalli qisu ċirku ta' dawl madwar ix-xemx, ċirku ta' dawl madwar xemx jibqa' jidher. Ix-xemx flok tidher bħala ballun biex ngħidlek, tidher qisu ċurkett fis-sema. Kellna wieħed minn Malta jidher hekk fl-1901.
l-aħħar wieħed li kellna. L-aħħar wieħed. Però fl-2030 ħajkollna wieħed jidher b'dak il-mod minn Malta. F'Ġunju tal-2030 sena insomma, ġifieri. Dak ħajkun interessanti wkoll minn Malta. U naf li qatt li diġà sentejn u nofs oħra ħajkollna 97% ma' waħda 100% għandna nistennew x'imkien fil-futur viċin jew fadal ħafna. Dak fadlilna ġifieri jiena ma naħsibx li nkun hawn fl-2088. Fl-2000 minn Malta. Ġifieri min irid jara klissi totali jaqbillu jsifer f'xi post jew ieħor, pereżempju fl-2027. Anzi, fl-2026 hemm wieħed li ħajder tajjeb minn Spanja, pereżempju, naħta fuq ta' Spanja. Li huwa viċin tagħna. Eżattament, wieħed jista' jmur jaraħ minn hemm. Fl-2027 dak li ħajkun kważi totali minn Malta, ħajkun totali pereżempju minn naħa ta' isfel ta' Tunezija, ġifieri jekk wieħed imur Sfax, pereżempju l-belt ta' Sfax ħajkun jidher tajjeb minn hemm. Jew jekk wieħed imur l-Eġittu, mhux kullimkien l-Eġittu. Dan il-fenomenu tal-lum li ħajkun qiegħed jidher kif għadna minn ċertu postijiet fil-Messiku, Texas, l-Istati Uniti, nibqgħu tilajn daqsxejn lejn il-Grigal tal-Istati Uniti wkoll. Effettivament intom l-istrumenti li għandkom intom hawnhekk f'Malta taqbdu xi ħaġa jew le minnu? Mela, tal-lum le, fis-sens għax Malta laqqas huwa parzjali, ġifieri Malta ma ħajjidher assolutament xejn f'da tal-lum. Ċertament ikun hemm esperimenti interessanti li jistgħu jsiru meta jkollna eklissi jew kważi totali. Ta' sentejn u nofs oħra. Eżattament. Meta jkollok avveniment bħal dawn, wieħed jista' pereżempju jistudja l-atmosfera tagħna stess tad-dinja peress li jonqos l-ammont ta' dawl li jilħaqna u l-ammont ta' sħana. Għax ix-xemx qed tiġi mottija, joffri opportunità li wieħed jistudja l-atmosfera tagħna. Però kemm iddum qed lissi fil-verità, x'inti ddalma għal ftit ħin, le ma inti għandek proċess minn xejn tibda sakemm tibda titatta x-xemx, sakemm ngħidu hekk joħroġ il-qamar minn quddiem. Eżattament. Le hekk għandek daqsxejn sigħat, però l-totalità nnifisha li tvarja minn ekklissija l ieħor huwa ħin verament limitati. Ġifieri llum għandek xi 4 minuti u nofs idilli tal-lum ħajkun ġieli jkollok ftit itwa ġieli jkollok inqas ukoll. Però wieħed jipprova kull minjesperjenza eklissi totali jgħidlek illi tgħaddi malajr wisq imbagħad. Għax inti tmur b'dak l-eċitament biex prepara li għamil jaf kemm sena probabbilment. U dak l-4 minuti jtiru. U ħafna drabi wieħed jibda jiffissa li jrid jieħu l-ritratt kif għandu, kif jixtieq, kif jimmaġinah, u ma jgawdix l-event jekk ma joqgħodx attent. Ġifieri wieħed importanti li joqgħod attent li jisma'. Ħares, intom l-Istitut tax-Xjenzi Spazjali u l-Astronomija fl-Università ta' Malta. X'tista' tagħmel Malta f'dan il-qasam hekk fl-ispaċ? Hawnhekk qed nitkellmu dwar istitut iffokat letteralment fuq il-xjenzi spazjali. Ekku. Malta għandna diversi proġetti fil-fatt, hemm diversi individwi, diversi proġetti għaddejjin. L-ewwel nett hemm diversi proġetti li by the way daw hekk huwa eklissi annullari kif ħajkun jidher minn Malta fl-2030 li semmejt qabel. F'Malta għandna pereżempju involuti fi proġetti bħal James Webb Space Telescope. Il-James Webb Space Telescope huwa l-premier telescope biex ngħidlek li hemm fl-ispazju, huwa teleskopju l-flagship li tara reċentament. Dak hemmhekk involut ħafna fl-istudji li qegħdin nagħmlu bih, jiġifieri qegħdin insibu xi wħud mill-ewwel oġġetti li iffurmaw fl-univers b'dak it-teleskopju. Però mhux biss, għandna wkoll teleskopju bħal huwa l-Gaia, dawa teleskopju wkoll fl-ispazju li qiegħed jimmappja qiegħed joħloq qisu mappa preċiżissima ta' madwar biljun oġġett fil-galassija tagħna biss, il-Milky Way. Għandna studenti qegħdin jaħdmu fuq dak il-teleskopju wkoll. Ġifieri għandna numru ta' studenti u riċerkaturi qed jaħdmu fuq proġetti differenti fil-verità. L-isfida l-aċċess għal dawn it-teleskopji, għax ovvjament m'hemm xjentisti biss minn Malta li qegħdin jużaw dawn it-teleskopji. L-aċċess kif tiksbuh? L-aċċess huwa wieħed kompetittiv ħafna. Kompetizzjoni. Eżattament. Ikollok proġett, ikollok idea, tippiċċja u tara. Inti kollok idea. Eżattament, inti kollok idea, illum il-ġurnata ma tkunx persuna waħda, ninaqdu f'teams pjuttost kbar, jiġifieri ta' kemm il-persuna. Tippiċċja dik l-idea, tgħidulhom isma' jiena nixtieq nuża dat teleskopju u toħloq proposal dettaljat ħafna għalfejn tittużah u x'mistenni tieħu minnu, jiġifieri li inti tgħid li inti mhux qed tużah sempliċement biex tużah ma trid ikollok proposal dettaljat ħafna li jgħid x'qed tistenna li tieħu lura mill-osservazzjonijiet. Imbagħad jikkompeti ma' proposals oħrajn ta' astronomi oħra minn madwar id-dinja kollha.
U jkun hemm panel imbagħad illi tinbidel ovvjament dil-panel, però dil-panel il-membri tagħha jiltaqgħu biex jiddeċiedu li ma proġett l-iktar jagħmel sens u li jista' jagħti ritorn. Xi tesi ta' xi studenti jew xi dottorati. Jinkitbu mbagħad ġeneralment il-riżultati jiġu pubblikati eżatt jew dottorati jew anke ġifieri papers naturalment qed ngħidu ġifieri papers xjentifiċi li joħorġu fuq dak l-istudju. Professor Caruana, grazzi ħafna tal-kodmija il-programm Ras Imbras. Nkunu magħkom it-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' nofsinhar live fis-6 u nofs ta' filgħaxija. Ssibuna wkoll fuq YouTube u nistennew il-filmati li se jkun qed jaslulna mill-Istati Uniti u mill-Messiku ta' din l-eklissi totali tax-xemx. Nsemmilkom.